Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-membri tal-Kunsill Lokali taż-Żurieq u l-Arċipriet tal-istess parroċċa Dun Daniel Cardona tħabbar investiment ieħor li kompli għajn biex jitħares il-patrimonju Malti fl-irħula u l-ibliet ta' pajjiżna. Permezz ta' dan l-investiment li laħħaq is-60,000 euro, parzjalment kofinanzjat minn fondi mogħtija mill-Kunsill Malti għall-Arti, bdiet ħidma sabiex jiġu rrestawrati pitturi fis-saqaf tal-Knisja Parrokjali taż-Żurieq. Dan ix-xogħol huwa neċessarju wara li l-pitturi tas-saqaf tmermru kważi kompletament u għaldaqstant inħass il-bżonn li jkun hemm intervent dirett li jerġa' jagħti l-ħajja l-isbuħija artistika tal-parti tas-saqaf ta' fuq l-artal. Dawn il-pitturi se jitpittru mill-artist Manuel Farrugia. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti fl-arti reliġjuża u sostna li dan ix-xogħol jiżdied ma' kullana ta' interventi li saru f'diversi knejjes u kappelli mifruxa madwar il-pajjiż kollu. Daniel Darmanin li huwa l-perit responsabbli mir-restawr spjega kif intrama saqaf temporanju bit-travi u linjam biex ikun aktar faċli li jsir ix-xogħol. Dan sar sabiex il-Knisja tkun tista' tibqa' tintuża b'mod normali u fl-istess waqt ikun aktar faċli sabiex jiġu identifikati il-ħsarat fid-dettall u jkun aċċertat ix-xogħol li jrid isir pass pass.